Finna dur f'attività bħala parti mill-kampanja elettorali għall elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali ta' Sibt li ġej, il-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem dwar id-dikjarazzjonijiet li saru mill-kandidat nazzjonalista Julian Galea. Qal li dawn sewdu qalbu bħala Malti għaliex kummenti bħal dawk huma disgustanti jiġu minn fejn jiġu. Iżda jemmen li wieħed għandu jaħfer. Sostna li wasalna sawna lix id-diskors politiku għal ħafna snin f'pajjiżna kien karatterizzat minn attakki personali u mibeda. Saħaq li fil-politika wieħed għandu jattakka l-argument u mhux il-persuna. Qal li f'pajjiżna ma nistgħux nibqgħu għaddejjin bil-filosofija tal-aħna u huma. Lan innifsu tal-moviment li nħoloq madwar il-Partit Laburista huwa l-ħidma flimkien għall-futur għaliex hekk biss nistgħu nirnexxu bħala pajjiż. Fid-dinja tal-lum, bl-isfidi tal-lum il-ġurnata, dawn l-ekonomiji madwarna qegħdin jitfarku. Bil-problemi li għandna internament, ma nistgħux ngħidu nofs il-pajjiż arrimi u nofs il-pajjiż li ieħor nużaw il-potenzjal tiegħu. Jekk iridu nsalvaw kif jien konvilt li nistgħu nsalvaw, jekk iridu nkunu suċċess, irridu nkunu pajjiż wieħed u ta' kulħadd. Il-mexxej Laburista tkellem ukoll dwar il-kaċċa u l-insib, qal li b'differenza mill-Partit Nazzjonalista, il-moviment tal-progressivi u moderati mhux ser jitħaq bil-kaċċaturi u nassaba u ser jaħdem biex ma jkollhom xejn inqas minn sħabhom l-Ewropej. Dan fil-waqt li qed jidher li l-Gvern mistenni jerġa' jibda jwieqed qabel l-elezzjoni sabiex jintoġob u jipprova jorbot idejn gvernijiet futuri. Jgħid li quddiem dan kollu il-poplu għandu arma waħda, il-vot, u l-għażla hija waħda ċara. Fuq naħa għandek il-baħħ li qed joffri Gonzi PN, poeżiji sħaħ b'xejn konkret, u fuq naħa oħra 17 il-proposta mill-aktar realistika u konkreta li għandu il-moviment, li għandu l-Partit Laburista. Qal ukoll li b'differenza mill-Partit Nazzjonalista li manuvra biex f'dawn l-elezzjonijiet ixaqleb il-miżin leħ, il-Partit Laburista ressaq kandidatura b'saħħitha anke fejn għandu minoranzi. Joseph Muscat saħaq li d-differenza fuq il-livell lokali hija ċara f'Għawdex ukoll fejn maġġoranza Laburista fix-xara mhux biss għamlet qatt ta' proġetti iżda bidlet il-ħofra li sabet fil-finanzi tal-Kunsill fi qlieħ. Fl-aħħar nett huwa appella biex l-elettorat nhar is-Sibt joħroġ jivvota għal kandidati Laburisti kollha hekk kif f'lokalitajiet partikolari ftit voti jistgħu jissarfu f'maġġoranzi.